Inselmilkom. Illum l-24 ta' April, l-4 tal-8 tal-Għid. Nilqakom għal-Quddiesa Rożarju mmexxija minn Patri William Bartolo, Franġiskan konventwali li din is-sena tifakkar 32 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ġiskuti se niċċelebraw dan is-sagrifiċċju. Jiena ġej mis-Santwarju tal-Madonna tas-Saħħa. Hemmhekk nitolbu ħafna l-morda u nixtieq li noffri din il-quddiesa l-morda kollha. Kemm dawk li huma morda f'ġisimhom, dawk li huma morda f'qalbhom u dawk li huma morda anke fir-ruħ tagħhom. Nibdew billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra l-Alla l-imbierek. Nisqal Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, il-anġli l-qaddisin kollha, lil-komħuti biex titolbu għalija il-mulejja Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla l-Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fil-lemin tal-Missier ħenna lina għaliex int waħdek Qaddiż, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inta kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Fit-tjieba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jisħoqilna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru u Ġwanni kienu telgħin lejn it-tempju għat-talb tat-tlieta ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel matub minn twelidu
li kienu jqeduh kuljum ħdejn il-bib tat-tempju li jgħidulu s-sabieħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. X'inra lil Pietru u l-Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuq u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fid-dawdeb m'għandix, imma minn dak li għandi se nagħtihulek fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret. Imxi. U qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekkiżi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lil Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lil Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li s-soltu jqgħod jitlob il-karità ħdejn il-bib is-sabiħ tat-tempju. U baqgħu mistaġba mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Faħru l-mulej u xandru ismu. Għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Faħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abram, fil-weda li ħalef lil Iżak. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom. Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem, quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex jkun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw
li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżissa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi ħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li huwa ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi ħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa. Imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu, kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu il-profeti u ma kellux il-Messija jbati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li hu kien sieqpa sejjer aktar il-bod. Iżduma ġeluh jieqpa magħhom u qalulu: ibqa' magħna x'issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobż għal il-barka qasmu tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżdu qab minn qudiemhom. U wieħed li l-ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobż. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min jaf aħna li qegħdin hawnhekk u dawk kollha li qegħdin jissegwu din il-quddiesa, min jaf x'għaddej minn moħħna. Min jaf x'għaddej f'qalbna, min jaf il-ġrajja ta' ħajjitna. U mistoqsija li nħoss li Ġesu hija qawwija jgħidilna x'ġara. Kieku aħna x'ngħidulu? X'inhu jiġri f'ħajtek? U aħna ngħidulu forsi inti biss ma tafx. Propjament mhux hu ma jafx, jien ma nafx x'inhu jiġri. U hu jfisser lil ħajti. U jien irid insaqsih mulej x'inhu jiġri. U l-ħajja tiegħi nara fid-dawl tal-qawmin ta' Kristu. X'ġara? Tajjeb li din il-mistoqsija forsi l-iktar ħaġa li tellifna meta aħna nkunu żguri minn nfusna. Jien għandi kontroll ta' ħajti, jien naf kollox. Jekk li saqsini tgħidli x'inhu jiġri f'ħajtek? Ngħidlek qed infittex. Ġurnata b'ġurnata qed infittex, il-mulej jispjegali x'inhu jiġri f'ħajti. U jallimni, u jmexxini. U jgħid lill-mulej, jgħidli ma kemm int tqil biex tifhem. Li jiena qomt, li jiena rbaħt. Ħallini nfissellek ħajtek u fejn irid inwasslek f'din il-mixja t'Emmaus. Interessanti li mbagħad għarfuh fil-qsim tal-ħobż, fil-qsim. U aħna lil Ġesu narfuh fil-qsim tal-Ewkaristija, fil-qsim tal-ħobż. Imma mbagħad ukoll narfu lil xulxin fil-qsim.
fil-qsim tal-imħabba bejnietna, fil-qsim tal-maħfra, fil-qsim tal-modrija, fil-qsim tal-għajnuna, mhux fil-qsim tal-ħażen. Għalhekk eżiskuti matul din il-qudiesa, ejja ninaqdu mad-disċipli t'Emmaus. Ngħidu x'inhu jiġri, x'ġara, x'inhu jiġri minn ħajti. U nistieden lil Ġesu. Għax kultant għadna qegħdin induru roundabout. Naħsbu aħna għandna kontroll ta' ħajjitna. Naħseb jien naf kollox. U dik hija arma tax-xitan. Li ġaħna nkunu ċerti minn nfusna, jien ċert minn innifsi. Jien minix ċert minn innifsi. Jien għandi bżonn nintaqa' ma' Ġesu, għax hu biss jista' u tista' ddum id-dur u ddur u tara min se jifhmek u jgħinek, imma biss jiġi jfehmek x'inhu jiġri u fejn trid tasal. Il-mixja tagħna ma' Ġesu. Jalla eżiskuti dan lejt jkun stedina biex jiena nistieden il-Ġesu. U minflok meta jgħidli x'ġara ngħidlu femni int mulej. X'inhu jiġri f'ħajti u mexxini int. Sarres u talbit tagħna l-ewwel qabel kollox nitolbu għall Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, il-Knisja kollha, biex hija tkompli tgħinna f'din il-mixja. Biex il-Knisja tkun mezz li tlaqqana ma' Kristu. Ħajjurina triq tas-salvazzjoni. Għal dan nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddejjin mument ta' tbatija, ta' qtieħ il-qalb, ta' tfixkil fil-ħajja tagħhom. Biex inti mulej tagħtihom il-grazzja li jintaqgħu miegħek fid-diffikultajiet tagħhom permezz tat-talb. Ħalli huma mulej jkollhom xaq ta' tama fik għal dawn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha. Għal dawk li huma morda f'ġisimhom, dawk li qegħdin l-isptarijiet. Nitolbu għal dawk li huma morda f'qalbhom. Minħabba nuqqas ta' maħfra. Minħabba li nintrabtu mal-ġid tad-dinja u qalbhom hija mħassra. Nitolbu għal dawk li huma fid-dnub. Nitolbu għal dawk li huma morda fir-ruħ tagħhom. Biex huma jarfu jiksbu l-fejqan u jaċċettaw il-fejqan fil-ħajja tagħhom. Għal dawn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nitolbu għall eżiż mejtin tagħna biex inti mulej tkompli tħaddanhom ma' qalbek. Tkompli tihom il-paċi tiegħek. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dal ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma' fil-paċi.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missil li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-kollha tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħu l-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla Hekk tagħna. sewwa u xieraq. Sewwa u xiraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien iroddulek ħajr. Iż-żafer akbar inxandruh f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Ejt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna, bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-Ejt imxarret ma' kullum kien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena l-qawwiet tas-sema ma' sitat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Għaddej għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jqbal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza Marija Alla, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kull sebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla l-Missil li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna
li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Daħanix fil-ġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-la li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf tal-la li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf tal-la li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-la, danu dak li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis-kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitol. Inti naddafna mulej minn kull taħsir tal-imoddi, għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek, tbiddilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' tal-pallum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt.
Grazzi u nsalmilkom. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Alla tana smat tal-btana, eħlesina u qafmana. Gloria lill-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urilina l-inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna minar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bel-mwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier, l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urilin-inti omna għalik smat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna,
O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria al-Missier li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orlinti omna għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek,
Mbirik inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirik inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Aurelinti omna għalik jisma talbtana. Ġesu li tulet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubietna. Eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwiħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw nkontemplaw fir-raba misteru, meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirik il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirek inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mlejmiek. Mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna għalik sma talbtana. Ġesu li tulet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubietna. Eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erwiħ kollha,
speċjalment li dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames l-aħħar misteru meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-sema jgra fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija mlejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missier li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubiet, eħlisna min-nar tal-infern, ħol ġenna l-erwieħ kollha speċjalment ta' dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewa, tama tagħna slim għalik li lek ngħidu, għaliex aħna trufnati li tema, li lek nitnedu aħna li nikbu nonfqu f'dan il-witta dmuħ. Eja mel-avukata tagħna daw għalina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Orina wara dan it-truf malment lil Ġesu, frotti birek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgra fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija mimlija bil-grazzja l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria al-Missier li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jissihma fil-paċi, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu isbana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu l-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Azza Marija. Itlob għalina.
Imqazzom Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, om ta' Kristu, itlob għalina, om il-Knisja, itlob għalina, om tal-ħniena, itlob għalina, om tal-grazzja talla, itlob għalina, om muxebba, itlob għalina, om mit-tama, itlob għalina, om li zjed safja, itlob għalina, om li zjed nadifa, itlob għalina, om bla teba, itlob għalina, om li tisħoq li mħabba, itlob għalina, om tal-aġeb, itlob għalina, om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, om ta' min ħalqna, itlob għalina, om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollokaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erb, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitinbin, itlob għalina, faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġġ tal-immiktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li għaddija tijek mulej Alla, nitolbu, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirit ħiżina l-oħra li ġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek l-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missena, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani. itlob għalina, Intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina.
Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtina tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qadisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.